Fl-2012 Gvern Nazzjonalista ma rnexxilux jikkonvinċi lill-Unjoni Ewropea li Għawdex ħaqqu jkun rikonoxxut bħala reġjun u bekk jigwadanja minn fondi Ewropej. Stqar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt attività politika fir-Raba ta' Għawdex. Il-Prim Ministru Muscat fisser kif il-Gvern Malti kellu dritt li jitlob li tkun studjata s-sitwazzjoni ta' Għawdex biex din il-gżira tingħata preferenza. U allura ngħid jien għandhom jerfaw ir-responsabilità il-kap tal-oppożizzjoni tal-lum għal fatt illi l-gvern tiegħu ma rnexxilux jikkonvinċi lill-Unjoni Ewropea li Għawdex ħaqqu aktar. Joseph Muscat qal li l-Gvern Laburista qed jaħdem biex kull xahar f'Għawdex ikun hemm attività li permezz tagħha mijiet ta' turisti jżuru Għawdex. Bekk iddawwar ir-rota ekonomika ta' din il-gżira. Gvern Laburista rnexxielu joħloq aktar minn 200 impjieg ġdid f'Għawdex. F'Għawdex se jsir yacht marina u cruise liner terminal ġdid grazzi għall ħidma ta' Gvern Laburista. Kif imwiegħed fil-manifest elettorali se jkun qed isir l-istudju biex tkun eżaminata l-vijabilità ta' airstrip li taqgħod iż-żewġ gżejjer. Dan fil-waqt li għaddej l-istudji dwar il-proġett ta' mina u pont bejn iż-żewġ gżejjer, studji li kienu abbandonati għal kollox u li huwa biss-issa li qed isiru taħdidiet mal-Unjoni Ewropea biex jerġgħu isiru mill-ġdid. Il-Prim Ministru Joseph Muscat stqar li Gvern Nazzjonalista kien ikkommetta 16 miljun anqas minn kemm kien suppost jonfoq fuq il-Gżira Awċija. Huwa biss taħt Gvern Laburista li dawn il-flus se jkunu investiti f'Għawdex.